Mela, l-lejla tajba kulħadd Inter xejn Juventus wieħed passoltu għaw jien u għaw kol Mark Xkembri li ser kun għadin naddu reazzjonijiet tagħna għal logħba Inter Juventus. Nibda jien għax l-Inter kienu home u mbagħad nagħti mikrofonu l-Mark qabel ma eventwalment nagħlqu xi ftit kummenti ġenerali bejnietna it-tnejn. Għandi xi ngħid fuq din it-telfa li kkompletat ħadd sportiv mill-iktar iswied. Imma llum ħanitkellmu biss fuq it-tieni parti tiegħu. Jien aktar mill-Inter xejn Juventus wieħed u għaw jiddispjaċini illi ser ikolli nirrimarka ser ngħid Inter xejn kif fi wieħed. U se nurikom biss dan ir-ritratt tal-azzjoni tal-gowl fejn jidher illi hemm handsball ċar ta' Rabiot u naħseb m'għandix iżjed xi nżid. Jiġifieri. Having said that, l-Inter minn ħadd provajna kemm il-darba nerqu lejn ix-xibka imma jew kien jonqosna l-aħħar passaġġ jew sibna l-xezni, jew il-ballun mar barra, jiġifieri nazzarda ngħid li naħseb kien l-iktar riżultat ġust tal-kemm xorta waħda hemm xi affarijiet li minnaħa tal-Inter irid nirrimarka. Pereżempju, bdejna tajjeb, mbagħad wara l-gowl irqatna. Kellna l-mumenti tajbin tagħna mbagħad ħadu il-Juventus. Barella, nervus, logħba sħiħa, jipprotetta, jiġġieled ma' Tizio Kajju Sempronju, mbagħad jispiċċa jsabbat mal-bank. Il-Barella li għal xi wħud kellu jkun il-captain tal-Inter. Ma naħsibx li huwa atteġġament ta' lider dan bir-rispett kollu. Lukaku inesistenti. Jiddispjaċini kolli nerġa' ngħidha. Id-difiża għamlet li setet, imma rridu nirrimarkaw li kellna n-neqsin ukoll. Fil-fema tiegħi ukoll id-dispjaċir huwa li ma profittajniex mill-fatt li kien hemm ċertu riżultati illi ġew ukoll favorina fosthom it-telfa tal-Milan u l-fatt li tilfu ir-Roma u issa jekk wieħed iħares lejn il-klassifika is-sitwazzjoni hija illi nidħol fl-epp ukoll is-sitwazzjoni hija illi issa il-Lazio telgħu it-tieni bit-52, 50 Inter, 48 Milan, 47 Roma, 45 Atalanta. Jiena l-biża li għandi hu illi ma nistgħu vera li forsi hemm kompetizzjoni oħra illi forsi hemm iktar ċans hemm iktar ċans fihom biss ma rridux ninsew il-kampjonat. Il-kampjonat huwa importanti u huwa importanti li nispiċċaw l-iktar komplu possibbli idealment mal-ewwel erba' u mara kemm jista' jkun. B'din it-tisa' telfa komplejna fil-ferma tiegħi nikkompromettu sitwazzjoni illi taf titfana f'ħafna nkwiet jekk hemm il-darba niġu issa l-konfronti diretti illi għandna f'Mejju. Qed naraw ukoll diversi kummenti, nfakrukom li min irid jikkummenta l-programm huwa live, tistgħu tikkummentaw kif nagħmlu reazzjonijiet tiegħi u ta' Mark u mbagħad ser inwiġbukom liberament. Jiena mill-bqija mhux li tant għandi xi nżid mal-gol tal-Juventus Dumfries
fejn kont qed tikkaverja l-ballun. Onana naħseb tħajjar minn Handanovic. Jila plejzertek, mill-bqija jiġifieri naħseb illi l-punti illi kellix inkopri jiena minn ħatijaj koprejtom. Inħalli l-mikrofonu fidejn Mark ħalli issa jgħidilna tiegħu wkoll qabel ma mbagħad nidħlu għal diskussjoni żgħira bejnietna t-tnejn u wkoll naqraw il-messaġġi illi qegħdin tibatulna diġà qed nara xi messaġġi komplu bagħtu komplu interattixxu magħna basta iżommu d-diċenza. Mark, fidejk. Mela, l-ewwel ħaġa l-lejla tajba lil kulħadd u mill-ġdid grazzi lilek Antonello ta' din l-opportunità. Ir-riżultat ta' wieħed xejn jien fl-opinjoni personali tiegħi ma qbilx miegħek li l-logħba kienet ta' draw ma kienet ta' rebħa, imma hija ħasra li l-wieħed xejn ġie minn gow għala kontroversja sħiħa għal handsball doppju bejn Rabiot u Vlahovic, però jiena ippruvajt naqra eżatt x'inhu ma jgħidu u huma din jgħidu li l-gow ġie konfermat għax idejn Vlahovic kienet literalment imwaħla ma' ġismu imma bil-Malti bajt dubjus fuq ta' Rabiot. Ġifieri nemmen illi wara li l-Inter ħarġu tajjeb ħafna jisu iktar madda l-ħin jien fl-opinjoni tiegħi spikka fihom in-nervożiżmu milli l-inċisività u kien biss lejn l-aħħar li meta daħlu l-Mkhitaryan ħadu ftit ta' ruħ. Juventus li letteralment iġġieldu għal kull ballun minn dawk it-tip tal-jieli li l-Juventus nu pjaċinna l-hom jilagħbu meta jmorru ġo Milan kemm mal-Inter kif ukoll mal-Milan ma kkonċedewx dak li huwa pulsir wieħed, jiġifieri Szczesny kien letteralment b'7 għandek id-diviża kollha ħaqqa punti minn 7 l fuq, għandek il-Gatti qed ifakkarni fil-bidu ta' meta kien ġie Chiellini mal-Juventus u anke l-mod kif feraħ ukoll Danilo m'għandix xi ngħid qalbu ħarġet. Bremer letteralment ħalla Lukaku pulsir ma nafx mhux ħanidħol fil-kamp tal-Inter imma naħseb Lukaku milli rajt l-Inter wieħed mill-ikbar diżappunti mhux illum biss imma tul l-istaġun. Li rid ngħid jekk din ir-rebħa fi nifisha dejjem hija xi ħaġa sabiħa, din rebħa hija sabiħa għax huwa bidu ta' proġett fit-tul tal-Juventus. Jiġifieri il-proġett tan-Next Gen li beda fi ftit ta' snin ilu, illum rajna tal-inqas ġiex players fil-ground. Qed nitkellem il-Sawle, u qed nitkellem fuq Fagioli, speċjalment Fagioli wera maturità kbira, isu veteran. Sawle forsi ma kellux logħba daqshekk kbira. Però u xaġa ta' unur li jkollok plejer qed jilgħab hemm. Għandek il-Kostic li huwa l-awtur tal-gow mill-ġdid. Jiena f'dit tieni parti tal-istaġun flimkien ma' Di Maria u Rabiot fuq naħseb dawk huma 3 plejers fuq il-podium, speċjalment f'din is-sena solari. Deċilju lil De Marco letteralment tfieħ ukoll. Rabiot uża ħafna l-fiżiċità tiegħu li jenet ħafna illum. Flok Sawle daħal Chiesa għamel 20 minuta tajjeb u sfortunatament mhix ġiet weġġa' dik kienet l-iktar nota stunata tal-Juventus. U mbagħad daħal il-Bravo Paredes illi bħas-soltu ma jbiddel qatt l-atteġġjament tiegħu dal-plejer ma nafx għalfejn f'logħba li tista' tgħid kienet merbuħa fl-aħħar qatt jidħol f'Batti Bekki bla bżonn ma' D'Ambrosio biex u D'Ambrosio dabru l-karta ħamra u ewrena kemm huwa bravo u jiġri jasal Ġunju forsi dabru l rasu dak il-ball rejt minn fejġi. Vlahovic forsi l-inqas plejer flimkien ma' Sawle li joġobni, ma ntieħx iktar minn 5.5. U Allegri minkejja l-ħafna sensi li hemm fil-fatt laqas lab il-Di Maria Pogba għasħetħol wara l-waqfa, Meretti barra, kien so space, mill-gdieħel wara l-waqfa, ġifieri titqis iċ-ċirkostanzi l-intiħsebha. Juventus għalfejn ta' statistika
rebħu 6 punti f'dan il-kampjonat fuq l-Inter minna ma qalu go li hija l-ewwel darba mill-1976-1977 li ma season Juventus kienu ħadu il-lig fis-77. Jekk min isser żball, l-aħħar darba li Juventus rebħu ġiex logħbiet mal-Inter kien fis-sena li faqqet il-pandemija li ma sena li kien l-aħħar lig tal-Juventus taħt Sarri, jiġifieri qed nitkellmu sorma 3 snin ilu. Daqshekk ma jfisser xejn. Juventus virtualment huma fit-tieni post b'56 punt, imma l-punti mhumiex hemm biex illum telgħu għal 41, 7 punti il-bot miż-żona ta' Champions League kif qegħdin, meta baqa' 11 il-logħba mit-tmiem. Jiena meta nara Juventus jilagħbu b'dan it-tip ta' logħob, ngħid Juventus qegħdin hemm. Rajt mhux qegħdin hemm għal-lig, imma kieku m'hemmx il-penalità naħseb qegħdin fit-tieni post b'mod komdu ħafna. Meta titqis li għaddejn f'xi kompetizzjonijiet, rajt jgħidli għadhom iċ-Champions League imma hemm it-tazza UEFA u l-Europa League u l-Koppa Italja kontra l-istess Inter. Jiġifieri, jiena min-naħa tiegħi fuq il-Juventus dak li kelli nikkummenta dejjaqt naqra bil-mod kif spiċċat il-logħba bin-nervożiżmu, nistenna li l-logħba Inter Juve tkun logħba agonistika, ġifieri ħajkun hemm protesti u ħajkun hemm fouls, xi ħaġa li jien stennejt imma m'għandix iktar xi nżid bħala logħba. Mark, li kont qed ngħidlek huwa bażikament illi jekk se nibqgħu b'dil-ottav hemm fuq nfallu l-punti irridu ndaħlukom fil-kredu anki għal ġlieda tar-raba' post. Hija ħasra li logħba Inter Juventus għal darb'oħra għandha it-tikketta tal-polemika miktuba fuqha Dik li għaliex niddejjaq. ma rridux ninsew illi anki logħbiet bħal dawn huma reklam għall-futbol Taljan. Jiġifieri u fimni ma naħsibx illi logħbiet hekk se jagħtu riklam tajjeb, speċjalment fil-ġimgħa li rajna 3 minn 4 Taljani jagħmluha fil-quarter finals ta' Champions League plus li għandna 3 oħra bejn Europa League u Conference. Biss, ħalli nibdew naraw naqa' il-kummenti, inselli għal Franco Aloisio illi qed jgħid saqsa kemm ġew kemm ġie r-riżultati ma naħseb li il-messaġġ bagħtu sakemm konna qegħdin nagħmlu l-opening tal-programm, kien żammit jekk jilagħbulna bi 11-il supporter ukoll jirbħulna għax kif naraw l-arma tal-Juventus nagħmlu taħtna, kien ma naqbilx miegħek, ma rridux ninsew l-sena l-oħra għamilna taħtna, meta rbaħna ilhom 3 minn 4, ma naħsibx huwa kumment relevanti. Għalkemm mbagħad naqbel miegħek meta tajt 9,000 wara 11 logħba x'nilagħbu tal-mistrija. Having said that u qed ngħidha għax nafek xorta nibqa' tal-parir illi l-coach niġġudikawh f'Ġunju. Roberto Chiappa insellmulu kif dejjem l-istess Antonello minna logħba difensivament perfetta kważi, konna ċiniċi tellajna azzjoni tajba u skurjajna. Kellna wkoll ċansijiet oħra li stajna sfruttajna mill-bqija ma sraqna xejn naħseb dan Roberto Mark qabel miegħek. Hawnhekk. Fuq ċet naqra xi kummenti oħrajn. Tista' taqra l-kumment ta' Chiesa, Iva, Mark. Ta' Chiesa bil-Malti qed naqra l-ikbar dispjaċiru. X'jiena dil-injury sa tippersegwitah, u l-istess ħaġa għalkemm il-Juventus jiena naħseb qed jaħbu hija l-istorja ta' Pogba, Pogba, ma nafx, I mean. Jien fuq kieku jien kifet, kieku jien kon direttur, nannulla l-kuntratt. Dik l-opinjoni tiegħi, forsi għamel ma jaqbilx miegħi. Fil-każ ta' Pogba. Għax jiena kien ħossu, fil-każ ta' Chiesa daw it-tip joriti ħalli iktar, għax għana speċjalment qabel il-logħba dejna ngħidu forsi da kif ma bdiħx il-Chiesa, ma immaġina tibda Chiesa 20 minuta tim jaqla daqqa morali kieku kien, hekk kif ġiet forsi ma ġiex daqshekk kemm tabna sal-aħħar. Ġifieri. Sab, inkomplu naraw il-kummenti, Rudi Kuxkiri, Onana Marja tieħdu Dumfries ma setax jara xogħol Dumfries imur jara id-dinja l-emenija mhux jipprova jilqa' l-gowl hawnhekk Rudi qed naqbel miegħek.
Alan u Reni qed jgħidulna li ma kienx handsball fil-waqt li kumment interessanti ta' Ronald f'sadni huwa kif tista' tinżel ma' dawn u tilab hekk. Tal-mistrija daqs ir-referi imnalla ta' marajna inkonsistenti daqsna. Ronald ikolli naqbel miegħek. U da ma rridux ninsew illi Mejju għandna konfronti diretti ġejjin. Inter Lazio, Roma Inter, Atalanta Inter, Inter Atalanta skużawni, u Napoli Inter, voldiri. Tistgħu tagħtu ċans lilna hekk. Għax kull Eżatt, minn bejna 7 li ma ħadax il-logħba minn 33 punt li baqa'. apparti li anki bejn Atalanta, Napoli, Lazio, Roma u Milan, għatem id-diretti. Appuntu, u aħna wkoll għandna d-direttijat mal-Napoli, mal-Lazio, sad nistgħu mal-Milan. Intom il-Napoli jridu jitilaw għandkom. Le, Eżatt, voldiri. jaf- Ma nsibx ikun għadhom champions matematikament però. Eżatt, biss taf tiġi bejn il-lobitta mal-Milan fil-kas tagħkom. Mela, Christian Grek. Ħana naqta biex miegħu dal-kumment, Mark. Għax ma tgħidux li kieku l-Juve kienu attenti l-lejla kontu taqilgħu erba'hom. Mark, taqbel miegħu? Jiena mill-ewwel qedlek jiena ma ngħidx bħalek li kien draw. Juventus kien ħaqhom jirbħu, ħasra li rebħu b'gowl li ħoloq kontroversja, imma kieku l-Juventus kurjaw tnejn oħra ma ħsib kienu serqu xejn ta'. Għax uża l-kelma żgħat ta' Robbie. Il-kelma ċiniċi kienu ħafna l-Juventus. L-iskor jiena li kellu jkun 3-1 għax naħseb anke intom kellkom ċans tiskurjaw gowl. Fil-verità. Speċjalment jew fil-bidu jew lejla ħannet meta dal-Mkhitaryan. Sewa, fil-fatt Mkhitaryan jien ukoll naħseb li ftit biex inkomplu nagħmlu Apparti salvalkom minn gow ċert, meta mbagħad il-ballun marġu corner. Iva, għandek Mill-azzjoni minn tal-Locatelli kien, jekk mhux qed inħawad. għandek raġun ukoll. Mela, jien issa qabel ma nara ħana nara messaġġ żejr lis-supporters tal-Inter għaliex għadha tkun qed nitkellem fuq xi ħaġa kompletament differenti. U ma nafx hekk forsi ma kienx jgħaddi l-messaġġ finali l-isħabu s-supporters tal-Juventus. Partitari tal-Inter, gawdu dil-waqfa, jekk għandkom sifru, jekk għandkom tgawdu l-familja gawduha, għaliex mill-ewwel ta' April sa 3 ta' Ġunju ġejjin xahrin infernali. Dik mistejnilkom, gawdu l-waqfa, stru kemm tistgħu, għax ġejjin xahrin nibsin. Għall-inqas fejn jidħlu l-Interloba kull 3 ijiem żgur sa 3 ta' Mejju, jiġifieri sa dan it-tant l-unika wieħed li ma jridx jistreħ din il-waqfa huwa Simone Inzaghi illi jrid isib il-mod kif ħajżomm Inter konsistenti f'dawn ix-xahri li ħajkunu deċiżivi żgur għad-destin ta' dal-istaġun. Mark, kumment finali minn għandek għas-supporters tal-Juventus? Ifimni l-lum żgur ferħanin jiġifieri b'din ir-rebħa, però għadna ma mhux billi rbaħna darbtejn l-Inter. Issa forsi qed neraġunek għax sportivament nkun ovvjament irid nirbħilhom huma rivali storiċi. Għax ngħidlek il-verità laqqas waqt il-ġirja ta' dalgħodu ma ħassejt qalbi tħabbad b'din l-intensità li ħabdet il-lejla fl-aħħar kwarta, mit-80 minuta sal-95 minuta. Biss għadna ma wasalna mkien irridu naqsu rasna, nkomplu naqtfu, ħalli pers li hemm dan il-ħafna geġwiġija ġo xulxin tal-lob għax il-Juventus ma jagħmlux xajp l-Inter li hemm logħba kull 3 ijiem, hemm bejn 29 logħbiet tal-Juventus bejn 2 ta' April u 30 ta' April, jiġifieri mhix ċajta kull 3 ijiem. Bl-ammont tal-injuries li naf li tiġi se jkun hemm, jiġifieri ma wasalna mkien naqsu rasna ġej Lopebes, għandna away mal-Lazio, home man-Napoli, għad baqgħna mal-Milan, jiġifieri l-lob tal-Koppa Taljan mal-istess Inter, jiġifieri baqgħna x'insonnu ingawdu dir-rebħa tal-lejla u dil-waqfa tagħtina ftit nifs. Ħalli minn issa sal-ewwel weekend ta' Ġunju meta jispiċċa l-kampjonat forsi b'xi mod niġu nikklassifikaw is-sekku xi konna 15-il punt. Jekk hux mingħajr il-15-il punt, għax da kollox jista' jiġri, u jekk minn issa jeżbar jiena minn għalija baqa' mal-Atalanta wkoll.
jekk minister żball. Jista' jkun, jista' jkun. Ukoll jien jidhirli ġifieri li għandi kważi konfront dirett dak. Ġifieri baqa' ħafna nkomplu naħdmu mbagħad naraw fejn naslu. Mela, grazzi Mark, grazzi lilkom ukoll li segwejtu l-programm il-lejla, grazzi wkoll l-sponsor tagħna Di Barber, milli huwa wkoll sponsor uffiċjali tal-programm Mixzone, nħeġġukom ukoll tużaw is-servizzi tiegħu għax indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna wkoll. L-appuntament tagħna magħkom huwa għada fejn l-ewwel tisimgħu lil Luke Kawki jitkellem fuq il-logħba Manchester United Fulham, u mbagħad terġgħu tisimgħu lili neqret din id-darba fuq it-tieni parti tal-ħadd iswed li kelli fejn din id-darba flimkien ma' Andrew Zarb se nkun qed niddiskuti il-Grand Prix tas-Saudi Arabja, il-pudini li kellna f'Ġedda, imma insomma sa fuq qed nitkellmu għada fid-disa. Għalissa nifqu hawnhekk, il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb. Good night.